L-attur ta' 49 sena Tom Cruise għali li jinsab imdeja ħafna wara deċizjoni il-li ħadet martu l-attriċi Katie Holmes li taplika għal divorzi wara ħames snin mizzawġin. il kopja għandha da' tifla ta' 6 snin blisem ta' suri. L-avukat Katie Holmes għali li, li dinija kustjoni personali u privata għal Katie u l-familje taħħa bil priorità tkun l-interess ta' binta. Kelli Tom Cruise għamela ċara li kienet l-attriċi li bdiet il-proċeduri u diġa i-prezentat il-dokumenti fil-orti ta' New York. Intqal il-Katie Holmes ta' 33 sena edha titlop il-liżom il-kustodja ta' tifla. U għastmat il-l-kopja Cruz Holmes tiswa madwar 275 miljon dollaru, liktar mis-suċċess il-li Cruz għamel fil-box office. Tom Cruise li qabel kien miż-żewġ darbtejn lil Mimi Rogers u għaxar snin ma' Nicole Kidman li magħha għandu żewġ tfal iż-żewġ l attriċi ta' Dawson Creek Katie Holmes f'Kastell fl-Italja f'Novembru tal-2006, wara li kien ipproponila qudiem it-Torri Eiffel f'Pariġi. Il-kopja ilhom xur jiexu ħajja separati minn xurxin Tom Cruise iktar iffukat fuq il-ġbit tal-films fejn bħalissa jinsab l-Izlanda fuq set tal-film Oblivion waqt li Katie tinsab New York ma' l aħħar li Tom Cruise u Katie Holmes deru fl-imkien kien fil ħamsa ta' april li għadda.